Għal kontrarju tal-Partit Laburista, l-Partit Nazzjonalista għażel iż-żala tad-Dar Ċentrali biex ilaqqa l-ewwel masrelli tiegħu. Quddiem il-partitarji tiegħu il-Kap Nazzjonalista Lorenz Gonzi ftaħar bir-riżultat li ġab il-gvern tiegħu, imma ma semma xejn li xarilu dan l-istess gvern ġie sfiduċjat mill-Parlament. Dan fil-waqt il qal li hu jtellaq biss biex jerbaħ u ma jtellaqx biex jiġi dro fost lajjat tal-partitarji Gonzi jibqa' l-mexxej. Ħanajdilkom illejla f'din l-ewwel ġurnata ta' din il-kampanja. Jien ntellaq biex nirbaħ, jien intellaq biex nirbaħ, jien ma ntellaqx biex niġi dro, jien intellaq biex nirbaħ. Illum Bl-slogan Futur fis-sod fl-isfond tiegħu, Lorenz Gonzi ddedika parti sostanzjali tad-diskors tiegħu jirreferi għal passat u jattakka lil Partit Laburista. Skont Lorenz Gonzi bil-Partit Nazzjonalista fil-Gvern kulħadd jaf fejn qiegħed. Aktar kmieni indirizza l-Partitarji Nazzjonalisti fid-Dar Ċentrali il-Viċi Kap Simon Busuttil. Busuttil appella l-poplu biex jafda lill-Partit Nazzjonalista. Dan għaliex fi kliemu l-Partit Nazzjonalista se jrott lura dan il-pajjiż aħjar minn kif kien 5 snin ilu. Se nroddu lura pajjiż illi miexi fit-triq it-tajba. Pajjiż b'direzzjoni. Pajjiż li jaf fejn hu u jaf fejn sejjer. Fetaħ dan il-masreli is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Paolo Borġu Liviere.